skem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midnet jinħa marriċ jizda joġobni li ħerġaluna nitri ħazina u jibda jiex għatuni widen u ħerżu leħa jisimu leħi u tihdurru għatnamel ma'kum li jibqal dejjem dini meħabti skont il-wedid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Tħanna diġà f'ġimgħa hekk importanti sabiħa il-ġimgħa mqazza fejn niċċelebraw b'solennità il-misteru ta' Kristu li hija ħajja umana, jiġifieri dbatija, mewt fuq is-salib u l-qawmien mill-imwiet. Dan huwa l-misteru li niċċelebraw f'din il-ġimgħa. Imma lina li ta' kuljum nisimgħu l-quddies għandna wkoll stedina iktar qawwija biex inħallu l-mulej idawwalna ħalli id-batija tagħna tkun sagrament ta' salvazzjoni għalina, jiġifieri tkun sinjal ta' mħabba li Alla għandu għalina. Għan-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra biex niċċelebraw kif jixraq din il-liturġija mqazza. Mulej, int għandek il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, inti mitt għalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Mulej, int il-ħajja u l-qawmien tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-qudisa din nofruha għal Ġorġa Zammit. Nitolbu. Ħares lejna u Alla tista' kollox, ara kemm nonsu fost tant tiġrib ta' bnedmin dajfa li aħna. Għamel li nieħdu r-ruħ għal-merti tal-passjoni ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalli mill-ktib tal-profeta Iżajja. Araw, il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħed. Qed l-Ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jajjaġġ, ma jwollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazzezz, qasbam ġelġla ma jiksirix, mużbiħi nemnem ma jitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jgħijiex, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla il-mulej li ħalaq u firex is-smewiet u l-medda tal-art bil-frott u l-ħdura tagħha li jagħti l-ħajja lill-poplu li hemm fiha u r-ruħ lil dawk li jgħixu fiha. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, battek min idek u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu, dawla l-ġnus, biex int tiftaħ għajnejn l-omja, toħroġ lil sira mill-ħabs u l-dawk li hemm fid-dlam
minn dar l-eluq. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer? Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Meta jqumu għalija l-ħżiena biex jaħtfuni u jikluni, dawk li għandhom għalija li dewwa tiegħi huma jitfixklu u jaqgħu. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Imqar jekk eżerċtu jqum għalija, xejn ma tibża qalbi. Imqar jekk gwerra tqum kontra tiegħi, kontrija, jiena nibqa' qalbi qawwija. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Inqumu għall-Evanġelju. Tifħir Kristu. Glorja tifħir Kristu. Islim għalik, Sultan tagħna, int biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Gloria Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. 6 ijiem qabel il-festa tal-Eid, Ġesu mar Betanja fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamillu ikla. Marta bdiet isservi waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li qagħdu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fwieħa tan-nard pur, tiswa ħafna, u dilket bija riġlejn Ġesu. Imbagħad ixxittothomlu b'xar xirda u dar imtliet bir-riħa tfuħ. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxipli tiegħu, dak li kien ser jitradih qal: din il-fieħa għax ma ntbiegħx 300 dinar biex jingħataw lill-foqra? Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma għax kien ħallel u billi hu kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kienu jgħalu. Qallu Ġesu: ħallija, din il-fieħa kienet refeta għal-jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom, imma lili mhux dejjem issibuni. Kotra kbira ta' Lut saru jafu li hu kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu, imma wkoll biex jaraw lil Lażru li kien qajjem mill-imwiet. Għalhekk il-qassisin il-kbar ftehmu li joqtlu lil Lażru wkoll, għax minħabba fih ħafna mill-Lut dew jitilquhom u jmorru wara Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Nixtieq nagħmel riflessjoni fuq l-ewwel qari għaliex f'dawn it-3 ijiem tal-ġimgħa mqazza se jkollna 3 profeziji jew kellha kif isejħulhom 3 kantiċi ta' Jahwe. Jiġifieri il-profeta Eżajja kif kien jara id-tbatija, is-sofferenza tal-qaddej tal-Alla, jiġifieri tal-Messija. U għalhekk naħseb illi wieħed mill-motivi għaliex irridu nirriflettu mhux fuq id-tbatija ta' Ġesu biss,
imma anke id-batija tagħna. Għaliex ħafna drabi aħna nagħmlu xi domanda bħal għaliex din id-batija kollha? Għaliex din is-sofferenza? Għaliex ħafna innoċenti ibatu? Għaliex aħna stess ukoll għandna d-batija tagħna li tista' tkun dik fiżika jew dik morali jew spiritwali. Imma Ġesu għalfejn ġew? Mhux biex ifejjaqna. U kif ifejjaqna u meta se jfejjaqna? Hawnhekk hija d-diffikultà tagħna illi aħna nixtiequ li l-fejqan ikun immedjat, illi ma nbatux ikun malajr. Imma da ma jistax ikun. Għaliex l-ewwel nett irridu narfu għaliex il-bniedem fil-ħajja tiegħu ibati għax daħal id-dnub ta' Adam u Eva. Alla ma ħalaqniex biex imbatu, imma Alla li ħalla l-libertà lill-bniedem u l-bniedem warrab lil Alla u min warrab lil Alla żgur se jbati iktar. U għalhekk Ġesu ġie għax meta Adam u Eva dimbu il-mulej Alla wiegħed mal-ewwel is-salvazzjoni. U għalhekk naraw il-qofol tal-ħajja ta' Ġesu, dik li tela Ġerusalemm kif il-bieraħ iċċelebrajna il-daħla trionfali f'Ġerusalemm, u veru kienet trionfali għaliex kemm miexi lejn it-tmiem tal-qawwa tiegħu. U x'inhi l-qawwa ta' Ġesu? Id-batija fiżika, id-batija morali, kif ukoll ftit smajna fil-Vanġelu tal-Lud illi d-dixxipli ma femuhx. Iva, u wkoll il-mewt fuq is-salib. Imma mal-mewt hemm ukoll il-qawmien. U dan huwa t-trionf ta' Ġesu. Allura aħna mistiedna din il-ġimgħa mod partikolari ma nħarsux biss is-sofferenza ta' Ġesu fuq kruċifiss, imma naqdu id-batija tagħna ma dik id-batija ta' Ġesu. Smajna fl-ewwel qari din hekk sabiħa fejn il-qaddej Alla għażba mġenġla ma jqaċċatiex. Jiġifieri jaċċetta id-batija għaliex mid-batija toħroġ soluzzjoni ta' ħajja. Smajna dak Ġesu li qal li jekk il-qamħa ma taqax fl-art u tmut, ma tagħtix frott, imma jekk tmut tagħti frott. U Ġesu billi jaċċetta s-sofferenza u d-batija minħabba dnubitna, kif ħabbru il-profeti li kellu jiġi s-self Alla, il-qaddej Alla li jbati, imma ma jbatix għal xejn. Għax Alla ma jrix il-batija bid-batija, Alla mid-batija irrid jagħtina talima li naqdu iktar ir-rida tagħna mar-rida tiegħu u min jaqqat id-batija tiegħu mas-salib ta' Kristu żgur se jsib serenità, il-kuraġġ biex jarfa salibu ta' kuljum. Għalhekk jiġifieri is-sofferenza ma nistgħux neleminawha, imma rridu ikollna dak il-kuraġġ, dik il-fidi biex id-batija tagħna tkun sinjal ta' salvazzjoni. U kif tkun ta' salvazzjoni għalina? Illi bil-fidi u bl-għaqda tagħna ma' Kristu fuq is-salib bil-mewt u l-qawmen tiegħu ma taffiġniex. Jiġifieri ngħixu dik id-batija b'kuraġġ. Fejn ngħidu aħna ikun minni skont keltek qalet Marija, u anki aħna quddiem id-batija irridu naċċettawha bħala sitwazzjoni, bħala strument ta' salvazzjoni għalina. Salvazzjoni hi li ngħixu fil-preżenza ta' Alla, ngħixu faqda ma' Alla. U għalhekk naħseb jien importanti wkoll dak li tlabna bis-sam responsiljarji, il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Għalhekk din il-ġimgħa mqazza eżjes ejjew ninaqdu
iktar ma' Kristu biex naraw id-dawl tas-seb tiegħu, biex naraw verament illi l-fidi tagħna tagħti sens għad-tbatija kemm żgħira u kemm kbira ta' kull wieħed u ta' kull jum tagħna. Għax m'hawnx bniedem li m'għandux tbatija. Imma mhux kulħadd jgħixha b'fidi, mhux kulħadd jgħixha bħal mexa Ġesu. Anke Ġesu quddiem id-tbatija tħawwad. Qallu Missier, neħħi dan il-kalċi. Imma qallu mhux dak li rrid jien, imma dak li trid int. U hemmhekk Ġesu reġa' wera ruħu b'umiltà u b'obbedjenza għar-rieda tal-Missier biex isalvana. Allura anke jekk aħna ngħidu mulej qed imbagħti, imma tini l-grazzja li din it-tbatija tiswili għal paċi fil-qalb, għas-serenità biex nara lilek li jint id-dawl u s-salvazzjoni tagħna. Infaħru l-Kristu il-qaddej umli u sofferenti tal-Missier u nitolbuh b'qalb sinċira. Għal-katekumeni u trabi li fil-lejl qaddis tal-lejl jitwildu miġdid bl-ilma u bl-Ispirtu Santu u fejn aħna nġeddu il-mamudija tagħna nitolbu. Għal-bnedmin li huma vittmi ta' violenza u ta' gwerer u li fihom Kristu ibnek għadu ibatu il-passjoni u il-mewt ta' kuljum nitolbu. Għal-morda u l-anzjani, speċjalment dawk li qegħdin isegwuna fid-djar u fl-isptarijiet biex dawk kollha li huma marbutin ma' Kristu isibu il-kuraġġ li jagħmlu r-rieda ta' Alla l-Missier nitolbu. Għalina l-koll hawnhekk biex ngħixu il-misteru tal-Għid billi nkunu għaddejja umli ta' ħutna u tar-rieda tiegħek nitolbu. Permettuli waħda bit-Taljan. Preghiamo perché la nostra sofferenza sia unita a quella di Cristo sulla croce, perché possiamo ritrovare la gioia di aver Cristo come Salvatore, che con la sua morte e risurrezione ci ha salvati. Preghiamo, nitolbu, ismana, fiskiet irresqu it-tal personali tagħna. Ftakar Missier fil-ħinina tiegħek, qaddes u ħares il-familji tiegħek u għalija Kristu ibnek offra dem tiegħu bil-misteru tal-Għid li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dan il-ħobs qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divin ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura dgħajfa tagħna bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Int fil-ħnina tiegħek waqqaf għalina biex neħilsu mis-sentenza tal-mewt. Motija lilna minn qabel għamel li bih nidaqdu fil-ħajja tiegħu ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni ta' tbatija irroddurek ħajr bi Kristu Sidna. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu iħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq miġdid mid-dinja u feċċet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġu l-qaddisin infaħruk u ntennulek bla għejda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Nbirek minn ġej f'isem il-mulej. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana intu salvatur tad-dinja, għallu tal-ikul mattijek inti. Għalek, aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodurek ħajr, għaxorġbuk til-għana għawn u dimek biex naħduk. U mitċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisem wieħed li inna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof Anton u mal-Ministri u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar f'Ġorġa Zammit li jogħġbok is-sejħila għal għandek minn di-dinja. Għamel li kifi bil-mamudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, ekku kol f'ibnek u bħal ibnek tirxoxta għal-ħajja. Ftakar f'ħutna dak li raqdu bit-tama tal-awmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew eżjes bit-talba li Ġesu ħallina li naqdu mar-rida tiegħu, speċjalment quddiem is-sofferenza, id-batija, anke jekk fid-dubju u forsi fir-rebelljoni ngħidu
tiġi saltnatek. Kristu msallab isaltan fina anke waqt is-dbatija. Walek fidi nitolbu u nejdu. Missirna li jinti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll tritin kif is-sema jida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la d-daħalniex fid-ġrib, iżda rizda mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħina tijek il-paċi fi żminna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għetti l-apostli tijek, inħallilkom islem natikom islem tijek, la tħaris lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Kristja tijek, għati jaslemu laqda li jintrit fija, int li teħx wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikunu jisfewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li naħħi d-nubet ta' dinja. Ħajni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu ħarista l-ħajja ta' dejjem. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma' talbi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi minikitha għal dnubieti wisħefni. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad manżini, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha meħabba, baħar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar fis pal-kiku ma konċ tijaj tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad manżini, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn talena kollha, sita kollox jinwarrab. Biex jaħasra jissil fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Henna li, o Ġesu, skur għad manżini, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid.
Allati insammartek al puiskif ramas halib Waqlinti haydi sombi falbeg bozzat habib Hennaliha O Gesù skur atman zid izdan hobbok qalbi kolla hayti kolla yilallit Nadoraw ko Gesù imberkuk. Gloria al Misser libenu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Zur mulej il-poplu tijek, zom dejjem taħt il-ħarsien ta' tjubitek li l-lubna ikkonsagrati bil-misteri għaddisa u għenna inħarsu fina il-mezzi ta' salvazzjoni li jint fil-ħinina tijek oġbok tatina fid-batija ta' kuljum. Bi Kristu sidna. Qabel ma nirċivu l-barka tal-aħħar, nejdu talba l-Madonna ta' Pinu biex quddiem kull tip ta' tbatija li l-ħajja tippreżentanna ma naqtaw qalbna qatt. Speċjalment aħna li nemmnu li jil-mulej qed magħna u nħossuh magħna meta ngħidu hawn jien. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immerkendi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. O Marija li dħalt fid-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Wieqfa kienet imbikkiha l-om ħdejn bina fid-batija fuq salibi midden ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar blu ġiemiet muha ifet sejf il-miknet kem dbatiha f'qalb uġuha li madweja jifniha ħasset l-om jimbirka